Il-Malta Enterprise nediet 3 skemi bilan li tkompli tinċentiva aktar kumpaniji żgħar u medji f'Malta jinvestu fir-riċerka u l-innovazzjoni. L-iskemi mħabbra waqt Research and Innovation Cafe, attività li tippromovi r-riċerka fost il-kumpaniji, jinkludu għajnuna l-kumpaniji fejn jistgħu jieħdu kreditu ta' taxxa fuq spejjeż li jagħmlu fi proġetti ta' riċerka u żvilupp li huma relevanti għan-negozju tal-kumpanija. Inċentivi ieħor joffri għajnuna ta' tax credits għal parti mill-ispejjeż marbuta mal-ingaġġ temporanju ta' professjonisti kwalifikati. Kumpaniji li jimpjegaw persuna li qed tistudja biex tikseb dottorat fix-xjenza, informazzjoni teknoloġika jew fl-inġinerija għal minn tal-inqas 12 xahar se jingħataw kreditu ta' taxxa bħala parti minn investiment fir-riċerka u l-innovazzjoni. Iċ-Chairman ta' Malta Enterprise William Waite qal li dawn l-iskemi għandhom iħajru industriji barranin biex jiġu f'pajjiżna. Il-pajjiż biex jiżviluppa jrid iħares lejn dak li aħna nsejħulu high value added industries. U dawn il-high value added industries jiġu fil-pajjiż billi ikun hemm aktar affarijiet ikun hemm aktar enfasi u nfiq fejn tidħol riċerka, fejn tidħol żvilupp u fejn tidħol innovazzjoni. Fiċ-Ċentru Interattiv Esplora saret ukoll sessjoni oħra tar-Research and Innovation Cafe, attività li matula jsir dialogu mal-partijiet interessati sabiex jibbenefikaw minn programmi u fondi. Id-direttur tal-programmi tar-riċerka u innovazzjoni James Foden saħaq fuq l-importanza ta' dawn l-attivitajiet. Innovazzjoni li jġib is-sustainability ekonomika għall-industrija. Issa din nistgħu nagħmluha billi naħdmu flimkien kif rajna dal-eżempju tal-lum tal-RNI Cafe fejn l-MCST kif ukoll mal-Malta Enterprise qed jaħdmu flimkien biex inkunu nistgħu naħdmu ma' riċerkaturi, nifhmu bżonnijiet tagħhom u noħorġu inċentivi adatti għalihom. Dan kollu qed isir biex fl-aħħar mill-aħħar settur li huwa kruċjali għal pajjiżna jibqa' javvanza, kif qal iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando. Dawk li huma involuti fis-settur, anke għandna xi players internazzjonali fis-settur, jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom, jaqsmu l-esperjenzi tagħhom, żgur b'dan il-mod inti tista' tkompli miex il qudiem f'settur li tant huwa vitali għall-ekonomija ta' pajjiżna.